Il-bidla hija raġuni prinċipali il-poplu f'dalna t mun tal pajis dan saħu l-Prim Ministru f'attività politika f'Ħazebuġ. Din hija bidla radikali, bidla fid-direzzjoni li dan il-Gvern ġab fl t let snin u nofs. U għafakkar li dak li l-lum narawħ normali bħar rost fil-kontijiet ta' dawlu l-ilma il-child care bxejn u n ta' medicini out of stock ma kienu xin norma fil-passat izdu ma frott bidla radikali fit-meċxija tal-pajis. Fil-wat li għalli l-bidlit ma kienu xfaċ li s-saha li dan u għagvern b soċjali sa' mill u bil-budgets ta' gvernijiet laboristif dawni t-let-snin il-kol kellom lan li kulħati igawdi b'mod sistematiku u mux bladdoċ. Il-Prim-Ministru tkellem dwar kif dan huwa liktar Gvern fl-istorja tal-pajis li ta' ċans li n-nisa jimxu l-qoddim u u l-indipendenza tagħhom. Għawnek tal tal eżempju ta' Charles Gerbschejn u l-ħol-in tal-Maternity li Fund fost oħrajn. Li min jieġi biex jimpiega mara ma' tisweħ ċenteżmu aktar mill-li li jimpiega raġel dawk u mal-passi tal-ugwaljanza bil-fatti il prim ministru stqar li l-Gvern jemmen li l-paga minima miġ bizzejiet u għalek li din is sena fil-budget min jaqla l-minimum weġ għazida b-minimu ta' 4 euro f-hafna 10 euro u f'oħrajn sa' 15 euro fil-ġema. Zid li l-budget li tħabbar jahseb u kol fil-klassi ta' nofs u li dan u għalew l-Gvern fil-dinja li ma jintaxax pensjoni ta' gvern sa' 13.000 euro. Ma u lebda pa jis iħor fil-dinja it pull minn pensjoni sa' 13.000 euro mux intaxxat. Mux intaxxat. Flaħarnet temjajt li danwa għagvern li verament jirrapprezenta li l-min mandux liħen. Gburi li għedin naħdmu bi pjan, gburi li naħfu minn t laħna, naħfu fe għedin, naħfu li ħanaslu għal dajja magbar u nassigurakum bi btijaj il-li zmin li ġej Dan il-gvern ħaj jara li ma jaqalura li kull ħat jimxil u u li b'dan il-succes -so il-ġink jasal għal kull Grazzi.